L-Europarlamentari Laburista Alex Agius Saliba niedaw se jkun qed imexxi bħala President il-Grupp ta' Azzjoni Politika tal-Membri Parlamentari Ewropej għall-użu mediku tal-psikedeliċi fil-Parlament Ewropew. Fi-stqarrija Agius Saliba għal kif l-Unjoni Ewropea teħtieġ b'mod urġenti aktar innovazzjoni fil-qasam tad-disturbi tas-saħħa tal-moħħ, saħaq kif it-terapiji psikedeliċi juru possibilità tajba ta' suċċess f'diversi kundizzjonijiet newroloġiċi u kif diversi provi juru l-utilità tagħhom biex itaffu l-ansjetà ta' tmiem il-ħajja f'pazjenti b'kura paljattiva. Agius Saliba spjega wkoll kif huwa mistenni li fis-snin li ġejjin ir-regolaturi tal-Unjoni Ewropea se japprovaw terapiji psikedeliċi ġodda li jipprovdu għażla terapeutika addizzjonali għal miljuni ta' Ewropej li jeħtieġu trattamenti aħjar. L-Europarlamentari Josiane Cutajar għal darb'oħra ġiet fdata b'ħidma diġitali importanti f'isem is-Soċjalisti kif ġiet appuntata bħala negozjatriċi ewlieni brabta ma' regolament dwar is-servizzi tas-sigurtà ġestiti fil-Kumitat ITRE. Brabta mal-ħatra l-ġdida Cutajar enfasizzat l-importanza ta' din il-liġi li se twassal għall-adozzjoni ta' skemi Ewropej ta' ċertifikazzjoni tas-servizzi tas-sigurtà online li żguraw li l-intrapriżi jkunu dejjem aġġornati u protetti. Fi-stqarrija Dr. Cutajar saħqet li s-servizzi li jiżguraw konnessjonijiet siguri u skambji ta' dejta għandhom ikunu aktar aċċessibbli għall-intrapriżi żaru medji. Cutajar kellha wkoll diskussjonijiet varji dwar dan il-qasam waqt żjara fl-Iżrael il-ġimgħa li għaddiet. L-Europarlamentari Cyrus Engerer għal kif hemm bżonn azzjoni immedjata biex mezzi soċjali bħal TikTok u Spotify jgħinu lil min ikun għaddej minn sfidi ta' saħħa mentali u mhux ikissru lil persuna aktar. Engerer qal li l-mod ta' kif huma mibnija l-algorithms ta' TikTok, Spotify u webs oħra jagħmluha faċli ħafna li persuna li tkun għaddejja minn mumenti ta' sfidi mentali tispiċċa f'ċirku vizzjuż li jkompli jniżlek hekk kif l-intelligenza artifiċjali f'dan il-każ ittik aktar kontenut li jkun depressanti. Saħaq li l-intelligenza artifiċjali għandha tintuża biex tgħin lin-nies jelbu l-isfidi tagħhom u mhux tkissirhom aktar. U reġa' ħeġġeġ li s-sena d-dieħla tkun is-Sena Ewropea għas-Saħħa Mentali.